Laqda tan-nar 15 ta' Wissu tal-Mosta ir-rebbieħa tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-Festival tan-Nar tal-Art li sar is-Sibt li għadda fil-Furjana. Fit-tieni post spiċċaw laqda tan-nar ta' San Giuseppe ta' Ħalkirkop u fit-tielet post klassifikaw laqda tan-nar Marja Bambina tan-Naxxar. Min barra r-rebbieħa overall kien hemm ukoll rebbieħa oħrajn għal sezzjonijiet oħrajn. Il-kategorija tal-aqwa mekkaniżmu intrebħet mill-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe ta' Ħalkirkop. Il-kategorija tal-aqwa elementi pirotekniċi intrebħet mill-laqda tan-nar 15 ta' Wissu kif ukoll rebħet is-sezzjoni tal-oriġinalità. L-edizzjoni ta' din is-sena kienet 12 l-edizzjoni. Din is-sena rat ukoll 13 il-Kamra tan-Nar jikkompetu b'żewġ biċċiet kull kamra fit tliet kategoriji. Dan il-festival sar appuntament annwali li jsir propju lejlet il-festa ta' San Publiju. Ir-riżultati tħabbru f'attività 2 filgħaxija fil-Kunsill Lokali tal-Furjana. Issa, l-appuntament li jmiss għad-dilettanti tal-piroteknika se jkun il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar li se jibda fl-20 ta' April li ġej. L-ewwel sessjoni se ssir f'Għawdex fix-Xara filwaqt li fis-27 ta' April isir it-tieni sessjoni fil-Port ta' Marsa Xlok. L-eluq ta' dan il-festival isir fit-30 ta' April bi spettaklu fil-Port il-Kbir. Spettaklu li wkoll ifakkar is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.